nistax ma najjaċ brix u tinqix li ta' qabli ħażew mawx tagħmel jekk maqfula u ġew. Jum wara jum qatt ma jgħaddi żmien dejjem l-istess il-passat u l-ġejjin waħdi f'din rokna bla ebda kuntat klimi mal-ħajt jew ma' ritratt ġurnata wara oħra daqstant ma niflax. Nixtieq fimni f'sejja il-ħewwa tal-wied nixtieqni nixxabbat mal-irdumijiet nixtieq ma' ħaddejja ir-rax tal-mewġiet nixtieq niġri ħieles fuq l-isbaħ ramliet nixtieq kieku kellhom iseħħu x-xewqat ma kont għamilt żball u spiċċajt kundannat maqful id-destin f'dan l-eħrex kastell għax il-ħsieb islitin minn wara l-kanċell. Min jaf x'jaħsbu fuqi ta' qabel il-ħbieb min jaf jiġihom x'imqar li ċkien ħsieb min jaf meta noħroġ jarfuni b'għawx inkun imdilt jifhmux għaliex. Min jaf tal-familja u mhix qed jaħbuli bid-daħqa ta' fomhom x'iridu jgħiduli min jaf lura d-dar jekk għadx hemm interess mill-fit mhix sar li ħloqt bidi stess ġurnata wara oħra daqstant ma niflax. Nixtieq fimni f'sejja il-ħewwa tal-wied nixtieqni nixxabbat mal-irdumijiet nixtieq ma' ħaddejja ir-rax tal-mewġiet nixtieq niġri ħieles fuq l-isbaħ ramliet nixtieq kieku kellhom iseħħu x-xewqat ma kont għamilt żball u spiċċajt kundannat maqful id-destin f'dan l-eħrex kastell għax il-ħsieb islitin minn wara l-kanċell. Nixtieq li ninbidel skop ma nara id-dinja kontrija nisek ma tafda nixtieq meta norqod is-sebħ ma jiġix għaffali għal-ħol ma jnessinix ma nafx fejn l-aħjar jekk hux ħieles jew wara l-kanċell.